Terz tar-riċetti maħruġa lill-pazjenti li jagħmlu użu mill-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek kienu preskritti b'mod elettroniku. Dan ifisser total ta' ftit aktar minn 450,000 preskrizzjoni li minflok saru bl-idejn saru permezz tal-e-prescribing. Ta' dawn id-dettalji d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li f'konferenza tal-aħbarijiet spjega kif din is-sistema iżżid l-effiċjenza u hija aktar sigura għall-pazjenti. Is-sistema tneddiet madwar sentejn ilu, fil-bidu bdew jużawha madwar 90 tabib, numru li issa tela għal 284 tabib li qed jagħmlu użu minnha. Din iż-żieda seħħed b'mod partikolari wara li s-sistema ġiet estiża għat-tobba tal-familja, inkluż dawk tal-privat. Id-Deputat Prim Ministru Fearn spjega fid-dettall il-vantaġġi ta' din il-bidla. Da jfisser li s-sistema jiżjed effiċjenti, jiżjed sigura l-pazjenti għax jonqsu l-iżbalji u tfisser ukoll li tnaqqas il-ħela biex bekk nkunu nistgħu jkollna sistema li hija iżjed sostenibbli. Kien spjegat kif vantaġġ ieħor hu li l-informazzjoni li tiddaħħal fis-sistema tibqa' maħżuna u tkun aċċessibbli għat-tobba minn kull fejn ikunu, kemm mill-klinika, l-isptar u kif ukoll mid-dar tal-pazjent. Kien spjegat kif is-salan hu li l-bidla li jmiss tkun dik li r-riċetti mhux biss ma jibqgħux jinkitbu bl-idejn, iżda li jmorru direttament għand l-ispiżjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.